Mela kif qalet is-superjura matul din il-ġimgħa sa nkunu qed niffukaw fuq diversi virtujiet li huma importanti għal ħajja tagħna. Ħanejtek kull min irid jimxi l-ħajja nisranija, dawn huma virtujiet importanti ħafna. U jiena intlabt niffoka fuq il-virtu tat-tama. Din is-sena waħda mill-punti importanti li nżommu qudiem għajnejna hija li l-Papa Franġisku qed jitlob lilna l-insara biex nitolbu għaliex is-sena d-dieħla se jiġi ċċelebrat il-ġublew tat-tama u dan il-ġublew tas-sena d-dieħla li jsir kull 25 sena, it-tema se tkun Pellegrini tat-tama, Pilgrims of Hope. Hija xewqa tal-Papa li matul is-sena d-dieħla nirriflettu ħafna fuq l-effetti koroħ li qed tħalli l-gwerra, sewwa il-gwerer l-effetti koroħ li qed iħallu, l-effetti koroħ li ħallit fuqna l-pandemija tal-COVID-19 u anke l-kriżi li għaddejja minnha d-dinja, il-kriżi relatata mal-klima, sewwa il-climate change. Nafu l-koll li din il-kriżi qed toħloq ħafna impatt fuq id-dinja b'mod in ġenerali u l-Papa jixtieq ħafna li s-sena d-dieħla fil-ġublew tat-tama aħna nirriflettu ħafna u ħajkun hemm diversi laqat li jirriflettu fuq dan il-punt. Xtaqt nibda b'hekk għaliex tajjeb li nkunu nafu il-Knisja lejn xiex qiegħda tħares u l-Papa nafu huwa Papa ta' kuraġġ kbir, Papa li jispira tama, kieku ma jispirax tama ma narawx f'dan l-istat ta' saħħa tiegħu u jmur f'dawn il-pajjiżi kollha tad-dinja pajjiżi l-bot sewwa biex jispira tama mhux il-insara biss imma lil persuni tad-dinja kollha. Hekk huwa persuna li jekk inħarsu lejh u biss jurina kemm verament hija importanti t-tama fil-ħajja tagħna. Hekk u xtaqt nibda din it-talk tiegħi b'sentenza żgħira tal-fundatur San George Preka li lili fil-ħajja tiegħi tant għamlet li ġid, nirrepetija ħafna, inżomma fil-karozza tiegħi u inħobb naqsam mal-oħrajn. Hekk il-fundatur tagħna San George Preka kien iħobb jgħid din is-sentenza: Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. U propju din is-sentenza torbot ħafna fuq din it-tema tal-lum, it-tama. Hekk għaliex il-koll kemm aħna kif qalet is-superjura fil-bidu ngħaddu mill-mewġ tal-ħajja, il-koll kemm aħna ngħaddu minn esperjenzi li itaqluna, imma jekk il-ħarsa tagħna tkun iffokata fuq is-Sinjur Alla, sewwa, is-Sinjur Alla dejjem se jkun qiegħed magħna. U fil-fatt il-Papa Ġwanni Pawlu II fil-pontifikal tiegħu jgħidilna hekk: I plead with you, never give up on hope, never doubt, never become discouraged. Be not afraid. Kemm huwa kliem sabiħ, ħanerġa' nirrepetih għax forsi il-koll għandna bżonnu jew issa jew matul il-ħajja tagħna. I plead with you, never give up on hope, never doubt, never tire, and never become discouraged. Be not afraid. Kull wieħed u waħda minna jista' jkun dik il-fjamma li tagħti t-tama. Hekk ejja naħsbu ftit, kull waħda minna. Jiena llum għal min kont dik il-fjamma tat-tama. Forsi kont fjamma tat-tama għal binti jew għal ibni. Forsi kont fjamma tat-tama għal marti jew għal żewġi. Forsi kont fjamma tat-tama għal dik il-mara li kienet f'tal-linja jew dik il-mara li kienet fil-ħanut
forsi kont fjamma tat-tama għal dak il-persuna li kien għaddej mit-triq u forsi jentu. Kollha kemm aħna nistgħu nkunu fjamma ta' tama, fjamma ta' kuraġġ. U allura kemm huwa importanti li nħallu din il-fjamma tat-tama tixel fil-qalb tagħna sabiex fil-mewġ tal-ħajja ma naqtawx qalbna. Hekk kull wieħed u waħda minna ngħaddu minn momenti ta' sfidi fil-ħajja tagħna. Kultant ikunu kbar, kultant forsi ma jkunux daqshekk kbar, però parti mill-ħajja tagħna li ngħaddu minn sfidi. Jistgħu jkunu sfidi ta' mart, sfidi ta' inkwiet, sfidi finanzjarji. Hekk milux kont qed nitkellem ma' xi ħadd u qalt li taħseb li tista' tgħin lil dik il-persuna Rożen fix-xogħol tiegħi anke bħala social work il għaliex għax tiekol m'għandha. Ħafna drabi li jiġri ma jkunux jafu anke li jeżistu dawn il-postijiet tal-Knisja li joffru wkoll l-ikla ta' kuljum. U forsi aħna niskantaw li f'Malta li forsi f'dan iż-żmien għandna nies li m'għandhomx jieklu. Imma għandna nies li qegħdin ibatu fis-silenzju. Sta jkun li aħna niġġudikawhom ħażin. Sta jkun li ngħidu imma x'ma jqasmux flushom sew m'għandhomx jieklu. Jista' jkun li jkun hekk. Imma jista' jkun wara dak l-aspett ikun hemm ħafna affarijiet oħrajn. U allura sfidi finanzjarji. Sfidi fir-relazzjonijiet tagħna lkoll nafu kemm hawn dbatija fir-relazzjonijiet. Ekku ħafna sfidi oħrajn li jekk ma jkonniex it-tama faċli ħafna li nitkissru. Ekk ftit tal-ġranet ilu kont qed nitkellem ma' ġenitur li għandu bintu żagħżugħa li bħalissa għaddejja minn żmien diffiċli ħafna għaliex żviluppatilha kundizzjoni rari ħafna. Għadhom qegħdin jagħmlu testijiet, però diġà ħareġ li hija rare disease u allura kif nafu rare disease ftit ikun hawn bħala fid-dinja u allura ikun hemm bżonn ta' ħafna riċerka, ikun hemm bżonn ta' ħafna testijiet. Hekk huma familja ta' ħafna fidi u ta' ħafna tama, imma x'ħin qed jaraw li din binthom donnu m'hemmx li tagħmel kambjament, qed jiġu ħinijiet fejn il-fjamma tat-tama qed tibda tintfielhom. U għalli minix ħanistħi minnek ta' għalli qed jiġu momenti fejn ngħid iwa jien nitlob tant, jien devot tant tal-Madonna. Kellu jiġrilna hekk. U nisimgħu ħafna jiena u ma niġġudikax. Il għaliex aħna bnedmin għajma kulħadd jgħid. Però fl-istess ħin nammira is-sens ta' tama tiegħu il għaliex għalli għal-binti għal-uliedi lest li kważi anke nħalli x-xogħol biex inkun nista' nagħmel kollox u nħalli dik il-fjamma tixel fil-familja x'inkella ħanitkissru qalli. Hekk huma nies li qegħdin ibatu fis-silenzju imma f'dak is-silenzju tara dik il-fjamma li għadha tixel, it-fjamma tat-tama. Hekk il-Papa Franġisku fil-messaġġ tiegħu f'San Ġwan Lateran fil-11 ta' Frar tal-2022 qal hekk: jeħtieġ inżommu imkebbes il-mużbieħ tat-tama li ngħatatilna u nagħmlu minn kollox biex kulħadd jerġa' jikseb il-qawwa fiduċjuża u l-ħsieb li jara l-bogħod. Hekk dak il-mużbieħ, ilkoll nafu x'inhu mużbieħ, li jekk jibqa' jixel, speċjalment f'mumenti li nkunu dgħajfa ħajjejna nibqgħu nħarsu l-qudiem. Hekk il-Papa kif qedtilkom fil-bidu huwa konċernat ħafna hekk dwar id-dbatijiet kbar li qed jinħolqu mill-gwerer dwar il-Lvant nofsani. Hekk ilkoll nafu kemm eluf ta' persuni spiċċaw bla djar
eluf ta' persuni spiċċaw buliedhom bil-familjari mejtin. Hekk l-istess milux kont qed nitkellem ma' persuna li taħdem ħafna fuq id-drittijiet umani. U qalt li Rosen qalt li bħalissa qegħdin ngħinu li hija Palestinjana imma li qed tgħix f'Ken fl-Eġittu bħalissa minħabba li il-mami tagħha mietet bil-ġuħ u hi kellha taħrab minn pajjiżha b'tifla żgħira il għaliex id-dar tagħha ġiet imwaqqa. Min jaf kemm eluf sewwa qegħdin jiġu nieqsa minħabba dan ir-rigward u allura din hija kriżi li l-Papa jixtieqna naħsbu ħafna fuqha. Il-Papa konċernat ukoll fuq id-dbatijiet fl-Ukrajna. Kollha tafu, kollha naħseb tissegwu anke l-aħbarijiet kemm l-istess, kemm nies mietu u kemm dbatijiet għaddejjin minna. Il-Papa konċernat fuq ir-refuġjati, nies li jispiċċaw bla dar, nies li jispiċċaw b'ta' fuqhom senduqhom kif ngħidu bil-Malti. U allura kif f'din id-dbatija kbira fid-dinja ħanibqgħu nżommu dal-mużbieħ jixel biex ma naqtawx qalbna u biex nibqgħu nħarsu l-qudiem. Hekk aħna bħala nsara x'għajnuni tagħna biex din it-tama ma tintefix. U fl-opinjoni tiegħi l-aqwa għajnuna hija l-Ewkaristija. Hekk l-Ewkaristija li tatina l-forza biex nibqgħu mexjin fil-ħajja tagħna. Sinjur Alla, nerġa' nirrepeti jiena għandi bżonnok. Hekk il-bniedem talla ma jistax jgħaddi mingħajr dan is-sustenn fil-ħajja tiegħu. Hekk il-kol smajna bil-Beato Carlo Acutis li tant kellu għal qalbu l-Ewkaristija u kien jgħid the Eucharist is my highway to heaven. L-Ewkaristija hija dik it-triq sewwa lejn il-ġenna u kien jgħid ukoll you can go straight to heaven if you avail yourself of the Eucharist every day. Min għandu ċans u min huwa possibbli li ma jitlifx l-Ewkaristija kuljum ma jitlifix il għaliex tqarbina kuljum tatik ħafna sostenn, tqarbina kuljum hija bħal dak it-tank ta' fuq il-bejt li jekk huwa mimli tiftaħ il-vit u joħroġ l-ilma. Imma jekk huwa vojt tiftaħ il-vit u tafu x'ikun hemm fil-qiegħ tat-tank. Jiena missieri meta kien għadu ħaj kien kull sena jinżel ġol tank ta' fuq il-bejt u jaħslu biex dejjem ikollna ilma nadif. Lum il-ġurnata jiena ma nagħmilx hekk sfortunatament. Imma jekk jiena it-tank ma natfux, l-ilma qiegħed nafu kif ikun. U l-istess fil-ħajja tagħna jekk aħna ma sostux nuħna bl-Ewkaristija, tieħu minn ġo fik, ma jibqalek xejn. U allura nħeġġiġkom kull min jista, kull min għandu l-possibilità titilfux l-Ewkaristija. Hekk il-kelma ta' Alla. Il-kelma ta' Alla hija sostenn ieħor li jgħinna biex insaħħu t-tama tagħna. Hekk l-Iskrittura meta imsoqqija bl-Ewkaristija tgħinna nifhmu ħafna aħjar iċ-ċirkustanzi tal-ħajja tagħna. Hekk San Ġwan f'kapitlu 21 meta l-apostli kienu qed jaqtaw qalbhom li mhumiex qegħdin jaqbdu ħut, sewwa kien ilhom il-jieli bix-xibka imma ħut ma jaqbdux. Għallhom wadbu x-xibka n-naħa tal-lemin tad-dajsa u ssibu. Għamlu hekk u mhux tant li sabu, tant li beżgħu li x-xibka ħatinfaqa il għaliex intliet.
Ek xi ġmiel ta' silta, xkuraġġ tamlinna, ek aħna meta nintelqu fidejn il-mulej kemm jagħtina tama. Ek ejja naħsbu ftit kull waħda minna il-ħajja tagħna bħalissa. Forsi għaddejjin minn xi mument tqil u qed nippruvaw nistadu imma qed inħossuna ma naqbdux il-ħut, qed inħossuna nibqgħu fejn aħna. Ejja nitolbu lill-mulej, ejja nippruvaw nitfgħu ix-xibka fejn iridna l-mulej. Jista' jkun li fejn irid il-mulej nitfgħu ix-xibka mhux fejn nixtiequ aħna, għax il-mulej jitlobna affarijiet li kultant aħna ma nifhmuhomx. Imma ejja nintelqu fidejh u nitfgħu ix-xibka fejn iridna hu. Jista' jkun li l-mulej jridni nitfa' x-xibka f'dak ċirkostanzi li ngħaddejja minnu milli inżomm is-silenzju u ma naħtafx il-libni jew il-binti. Hekk kemm huwa żmien delikat min għandu żgħażagħ preadolescenti li huma minn dawk mill-età ta' 13-il sena il fuq, huwa żmien fejn dawn iż-żgħażagħ jgħaddu minn ħafna taqlib fil-ħajja tagħhom sakemm isibu l-identità tagħhom. U spiss sfortunatament anke fejn hemm familji li jrabbu tajjeb, spiss jgħaddu minn żmien diffiċli fejn forsi dak li jgħidu l-ħbieb huwa aktar importanti milli dak li ngħidilhom jien ommhom jew missierhom jew min qed jieħu ħsiebhom. U allura forsi l-mulej qed jgħidek kompli jitfa' x-xibka, kompli smaħħa lil bintek jew l-ibnek, anke jekk ma tiġtaf bik. Kompli kun hemm anke jekk ma tidirx, imma kompli kun hemm. Kompli ħobb. Il għaliex jekk tkompli tittama, illum jew għada tiżra tajjeb, it-tajjeb ħajħalli l-frott. Jista' jkun ħaddum ma taraħ. Jista' jkun ħaddum ma taraħ. Hekk jiena niftakar meta kont immur fil-rehabilitation centers fejn tal-Caritas u anka tas-setqa fejn ikun hemm żgħażagħ li jkunu qegħdin jagħmlu l-programm dwar id-droga. Għadni niftakar waħda żagħżugħa. Hekk kont qiegħda nitkellem magħhom u ħafna drabi tintefa' mal-art magħhom għax inti huwa importanti li jħossuk viċin tagħhom. U għadni niftakar tgħidli jien ili minn meta kont żgħira ta' immiss id-droga. Ommi u missieri qatgħu qalbhom minni. Tant li nieħu droga li u tant li nieħu sniffing għax kienet ix-xomma li qalt li mnieħri minn ġewwa mtaqqab. Imtaqqab ġifieri mhux it-toqob tal-imnieħer l-għadma. Qalt li nixtieq qed nittama li jirnexxieli noħroġ minnu dal-vizzju tad-droga. Imma jibes wisq. U jien niftakarni nitkellem magħha u ngħidil imma ibqa' miexja, ibqa' ttama, ibqa' emmen. U meta jgħaddi żmien hekk u tinduna li dil-persuna ħarġet mill-programm, forsi tkun għamlitu xi 4 darbit jew iktar ta' u miexja fil-ħajja tagħha. Hekk tinduna li meta tħalli l-mużbieħ jixel dik il-fjamma tixel, it-tama ma tmutx. U allura jekk eżis ġenituri, speċjalment intom li għandkom dawn iż-żgħażagħ, ħallu it-tama tixel fil-qalb tagħkom. Ħalli dawn iż-żgħażagħ jibqgħu iħarsu lejkom bħala strumenti ta' tama. Sostenn ieħor huwa l-ħin tat-talb. Għal grazzja talla intom għandkom il-kappella tas-sagrament. Jiena qabel ġejtaw jiena nħobb immur fejn is-sagrament. Imma domt naqa tal-parking u allura kelli immur wasalt sa fejn San Nikola li għandkom fin-nofs u qed lu issa minn hawn ħanittawallek. Qed jekk ħanibqa' miexja semmek,
bdejt nibża li ma nkunx fil-ħin, kont nkun fil-ħin, tamma tant nibża li ma nkunx fil-ħin. Li u tlabtu minn hemm. Qedlu mulej, qedlu lejla b'xedaq ta' ħmar ħadd inqeda. Qedlu imma inħalli fidejk biex twassal il-kelma tiegħek lil min se jiġi jisma' din l-ewwel laqgħa. Hekk ejjew inħallu dal-ħin tat-talb. Titilfuhx il-ħin tat-talb jekk għandkom opportunità li tqattgħu ftit ħin quddiem Ġesu sagramentat, anke jekk ma tgħid xejn. U jħares lejk u int tħares lejh. U jiggustak u int tiggustah. Ħallih ħajjidħol fil-qalb tiegħek u jgħinek tkompli tħares lejh. Il-ħin tat-talb huwa bħal meta it-tabib jgħidlek għandek bżonn dawn il-vitamini. Għandek bżonn dal-vitamini għax għandek id-dem baxx. U inti toħodhom għax temmen li jekk ħadd tieħu dal-vitamini, id-dem mhux se jibqa' baxx. U l-istess l-Ewkaristija. L-Ewkaristija hija l-vitamini li għandna bżonn, it-talb huwa l-Ewkaristija u l-Ewkaristija huma il-vitamini li għandna bżonn biex aħna nissaħħu fit-tama tagħna. Hekk ma ninsewx jgħidilna Kristu li jekk Alla jieħu ħsieb it-tajr u l-ġilji, kemm iżjed jieħu ħsieb il-bnedmin li huma aktar prezzjużi minnhom. Jien din is-sentenza tant toġobni, ħanerġa' naqra. Jekk Alla jieħu ħsieb it-tajr u l-ġilji, kemm iżjed jieħu ħsieb il-bnedmin li aktar prezzjużi minnhom. Kull wieħed u waħda minna maħniex aktar prezzjużi mit-tajr u l-ġilji. Jiena nħobb ħafna l-fjuri u nħobb ħafna l-pjanti. M'għandix ħin ħafna magħhom, imma nħobbhom ħafna għax iġibuli hekk ħafna serenità u fihom nara l-ġenituri, speċjalment l-ommi wkoll li ġiet nieqsa ftit ilu, u hekk jagħmluli ħafna kuraġġ, in-natura ġib li ħafna sens ta' tama, u allura jekk Alla jieħu ħsieb dil-fjura li għandi f'dil-pott, kemm iżjed ħajjieħu ħsieb lili li forsi illum jiena ersaqt lejh. U forsi għada jiena nsejtu. Forsi llum għax għandi bżonnu jiena ġrejt ħalli jgħinni. U forsi għada insejt ngħidlu grazzi mulej. Ma ninsewx is-sentenza ta' Don George, u vera grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Ommi qabel ma noħorġu għall-iskola kienet tgħidilna ejduha kuljum din. Grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla li qed ittini t-tama, li qed ittini nies li jħobbuni biex jien nibqa' miexja. Hekk Alla iħobbna individwalment kif aħna, bil-bagalja li għandna. Hekk it-tama tagħna falla setejna nibqgħu nħarsu lejh u nafdawh fil-mixja tal-ħajja tagħna. Il-Papa Franġisku fil-ktieb tiegħu I am asking in the name of God jgħid dan il-kliem. I am a Christian and I like to say I have hope. I have hope. Nispera li kull waħda minna din wara din is-session tal-lum, din laqa tal-lum, ngħiduha. I have hope. Jiena għandi t-tama. Għax it-tama setejna nibqgħu nħarsu l-qudiem u nibqgħu mexjin. Hekk il-fidi tan-nisrani hija bbażata fuq it-tama. It-tama li tġi fil-ferħ u l-paċi. Hekk fl-ittra lir-Romani jgħidilna u Alla tat-tama jimlikom bħul ferħ u sliem fil-fidi tagħkom biex toktru fikom it-tama bil-qawwa tal-Ispirtu ta' Alla. Hekk il-mulej jgħidilna għamlu l-ħila
u qalbkom intom kollha li tittamaw fil-mulej. Hekk it-tama tgħinna nġorru toqol li żgur qatt ma konna nobsru li nġorru. Naħsbu ftit ġieli jgħaddi żmien u tgħid jien kif għextu dak iż-żmien. Jiena din ngħidha ħafna fuq innifsi. Dal-aħħar 8 snin kelli sew il-mami u sew il-pa li kienu morda ħafna. U meta kont qed nirrifletti jekk fuq din il-laqgħa tal-lum nibda ngħid meta kelli l-mami, meta kelli l-padu ħaj diħelu ħireġ l-isptar u l-mami marida bid-dimensja wkoll. Kif kont il-aħħar? Ma jfissirx li ma kontx ngħejjata, ma jfissirx li ma kontx naqta' qalbi. Imma niftakarni ħirġa mill-isptar, nirkeb il-karozza u min jaf kemm il-darba kont ngħidlu Sinjuralla għandi bżonnok għal ma nafx kemm il-darba. Għax ġieli ma tkun qed tara xejn ħlif-dlam, għax aħna bnedmin. Imma illum ngħid wara daw l-esperjenzi li jien għaddejt minnhom, hekk żgur li hija t-tama li tgħinek iġġorda t-toqol li qas tifhem dak iż-żmien qas tkun qed tirrealizza. Ekku ħanejdilkom kemm hija pożittiva t-tama. Kien hemm żewġ pazjenti ġo l-isptar. Wieħed kien ħdej it-tieqa u l-ieħor kien ħdejh imma mhux ħdej it-tieqa. It-tnejn ma kinux jinżlu mis-sodda. U dak li kien fejn it-tieqa kien ħafna pożittiv. U l-ieħor li kien fis-sodda l-oħra kien dejjem jeqret. U dak li kien fejn it-tieqa filgħodu kien jgħidlu bonġu lil taħdejh, kien jgħidlu temp sabiħ ġej illum. Ara dawk it-tfal sejrin l-iskola u kemm jidhru ħerqanin. Il-lami ara dik ir-roundabout għax ħadu ħsieba kemm fiha fjuri. U kien dejjem jirrakkonta x'qed jara minn ġo-t-tieqa kien jgħidu. U l-ieħor kemm xejn ma kienx jgħira għalih, kien jgħid iwa mela dan kif pożittiv ma jgħidx. U għadda żmien u dar raġel ta' fejn it-tieqa ġie nieqes miet. U raġel ieħor Alla lin-ners Alla jimporta, Alla jien nixtieq nibda lis-sodda. Alla nixtieq inkun fis-sodda ta' fejn kien il-pazjent l-ieħor. Daqskemm jara affarijiet sbieħ minn dik it-tieqa u dik baqa' tħares leh. Qaltlu x'inhu? Qaltlu inti taf li minn ġo dik it-tieqa ħlif xaft, fondoq, font ma kienx hemm. Qaltlu għax dak il-pazjent għad li ma kien qed jara xejn, imma kien dejjem jittama. U dik it-tama kienet iżommu pożittiv u mhux iżommu pożittiv biss, kien qed iżomm lilek b'xi mod tħares pożittiv. Qaltlu dik hija t-tama, hekk kien jagħmel sieħbek. Ma kien qed jara xejn, għaliex it-tieqa xaft kien hemm. Imma kien jimmaġina ħafna, kellu tama qawwija. Hekk hija storja b'talima u vera. Jien nibda minni l-ewwel waħda. Kemm jiena pożittiva fil-ħajja tiegħi? Kemm nipprova nkun pożittiva minix qed ngħid li ma jkollniex mumenti diffiċli ta'. Imma kemm qed nipprova jiena mill-esperjenzi tal-ħajja nirrifletti fuq x'irid jgħidli l-mulej. Kemm jiena qed nipprova mill-esperjenzi tal-ħajja inħares il-qudiem u ngħid din il-mulej qed jgħaddini minna xi jridli l-ġid. Qed ninnota li qed jagħmlu li s-sinjal li dal-waqt sar il-ħin. U allura xtaqt li nispiċċa din il-laqgħa tiegħi tal-lum
billi inżbilkom din is-sentenza li qiegħda fil-Iżajija, fil-ktib ta' Iżajija. Jiena inqaxtek fuq il-pala ta' jdejja. Kull waħda minna hija minquxa fil-pala ta' jdejn Ġesu. Immaġinaw, kull waħda minna li kull wieħed minna jew hawnhekk, kull wieħed u waħda minna li hawnhekk. Aħna l-koll uniċi għal Alla. Aħna l-koll speċjali għal Alla. Aħna l-koll maħbubin kif aħna għal Alla. Jista' jkun li hawn min jgħid imma jiena mtaqla ta' jew imtaqqal. Alla jħobbok kif int. Alla qed jgħidlek tibżax. Jien qed nieħu ħsiebek. Jiena nqaxtek fuq il-pala ta' jdejja ta' tant kemm imħobbok. Taqtax qalbek. U dan il-kliem nixtieq nispiċċa din il-laqgħa tal-lum billi naqra din is-sentenza hekk minn San Pawl li tgħid min se jifridna mill-imħabba ta' Alla? Taħbit, dwejjaq, persekuzzjoni, ġuħ, tiġrib, la l-mewt, la l-ħajja, la żmien li ġej u ta' issa ebda ħlejqa ma tista' qatt tifridna mill-imħabba ta' Alla li deret fi Kristu Ġesu Sidna. Hekk nirringrazzjaw lil Alla li jatina l-kelma tal-Alla li tgħinna biex il-fjamma tat-tama inħalluha mixewla. Nawgura lilkom il-koll it-tama fil-mulej, ħarsu lejh, tħallux l-Ewkaristija, il għaliex Don George kien jgħid ħadd ma jagħti minn dak li m'għandux. Jekk jien mimlix mimlija balla, kif nista' nagħti lil Alla? Il-paċi magħkom.